Jien merigawċi fisem Happy Parenting Malta for Happier Children, sellaqakom mal-psikoterapista Karl Wright. Kemm importanti li r-rwol taż-żewġ ġenituri fil-ħajja tat-tfal. Happy Parenting Malta for Happier Children jaħdem fil-qasam ta' prevenzjoni mal-ġenituri u mat-tfal kif ukoll mal-ġenituri u tfal li jkunu għaddejjin minn xi problemi. Pannidu aħna ġenitur li hu limitat li jara lill-uliedu stess, jew ġenituri li għaddejjin minn diżgwid mal-ġenitur ieħor, litigazzjoni bejn iż-żewġ ġenituri fejn saħansitra l-istess diżgwid ġie li wassalhom biex il-każ tagħhom jeskala sal-qorti. Ħafna drabi l-aktar li jibgħat huma l-ġenituri vittma u fuq kollox it-tfal, li ssirilhom ħsara kbira li kultant tibqa' magħhom tul ħajjithom kollha. Insellimlek, Karl. Nsellimlek, Mary, nsellim ukoll is-semja kollha tagħna. Kif se nikkonvinċu li jissem taż-żewġ ġenituri u meħtieġ waqt it-trobbija tat-tfal? Mary, biex nikkonvinċu rridu nedukaw. Jiena inħoss anke għall-fatt li l-ewwel professjoni tiegħi qabel dik ta' psikoterapista hija professjoni fl-edukazzjoni, professjoni tal-lim. Illi l-edukazzjoni hija iċ-ċavetta. U nedukaw billi infissru għaliex. Ġifieri, min qed jismana jista' jagħmel dan it-test miegħu innifsu biex jara jekk iħossux edukat biżejjed u jistaqsi lilu nnifsu x'għandhom bżonn it-tfal. U għaliex għandhom bżonn dak il qed wieġbu f'qalbkom, mela jekk qed ngħidu li t-tfal għandhom bżonn il-ġenituri. Ejja nistaqsu għaliex. Għaliex it-tfal jeħtieġu il-ġenituri tnejn. U dan huwa l-proċess edukattiv tagħha li nifhmu għaliex. Sa miċċokon, sa min għadhom għażbiss twieldu, sa meta ikun it-tarbija tkun għadha fil-ġuf. Tkun diġà qed tixrob, qed tusma, qed tħoss, qed tifhem min hu preżenti fil-ħajja tagħha. Aħseb u ara meta tiġi fid-dinja. Dan bħal meta fix-xogħol tagħna u aħna jiena bħala psikoterapista u psikoterapisti oħrajn kollegi tiegħi, fix-xogħol naħdmu ma' individwi, naħdmu ma' koppji u naħdmu ma' familji anke bit-tfal. Għalhekk dejjem ngħidu lill-koppji pereżempju, meta tillatikaw, meta targumentaw, evitaw li tagħmlu dan quddiem it-tfal. Importanti li tillatikaw. Ikonna drabi u tinstema forsi stramba kemm tista' tinstema stramba. Imma jkonna drabi fejn niskedawlhom il-ħin x'ħin jillatikaw għax ma jkunux jafu jiġġieldu. U għandna bżonn niġġieldu. Il-kif issa niġġieldu, il-kif. Il-kif huwa importanti, u għalhekk issir it-terapija. Mhux quddiem it-tfal. Kulħadd għandu bżonn jiġġieled għaliex għax ġlieda meta ssir kif suppost, jiġifieri ġlieda maħniex laqegħdin nissuttaw affarijiet, laqegħd nerfgħu idejna, laqegħd ngħidu. Din ma naqblux. U dik hemm bżonna. Għaliex? Għax dik tgħinna ninnegozjaw flimkien pożizzjonijiet differenti. Il-bżonnijiet ta' xulxejn. Tenna nifmu. Jien nifhem x'għandek bżonn int. Jien nifhem x'qed idejqek int. U l-istess int. Din tmur isa kontra il-kultura li kellna li isa l-mara trid toqgħod għal dak li jgħid ir-raġel. Ġifieri iktar ħelti li inti. Imxejna ħafna iżjed il-quddiem minn hemm żmien. Ekku, ħatejt inti x'tixtieq. Imxejna ħafna iżjed il-quddiem minn dak iż-żmien, illum anke fejn jidħlu doveri. Qabel kellna l-istereotipi. L-lom tittibqa d-dar, l-lom taħsel, l-lom missajjar, l-lom il-ħwejjeġ, u r-raġel joħroġ jaħdem. Dik l-lum il-ġurnata, nazzar danejt, forse se nkun ftit goff, hija obsolit. Ekku. Spiċċiet. Spiċċiet.
منيش قد ندخل في المرتو تكم مسوى وكم يقبل المرتب قدار منيش ندخل داك المرتو ديك تتلو بروغرام عليك انا ريال تاهرا يسا وشيك ترون اللوم الريال تاقية الجنزو غدنين يحنو ديك هي الريال تاق نتكلمو فوق النورما نتكلمو فوق الماديا طيب بزون لنفمو الجوجين ونargumentaw pero mux قدم اتفال عاش اتفال jixorbu għadik u koll. It-tfal anka jekk il-mami jitmur jew il-papa jmur ikelmuhom qabel jordu, it-tfal jindunaw jekk il-ġenituri hu mhix sewwa, it-tfal jindunaw jekk il-ġenituri hu mhix miġġildin, it-tfal jindunaw jekk il-mami għandi xi inkwiet fuq moħħha, id-dedi għandu xi inkwiet fuq moħħu. It-tfal jifmu, iħossu u jindunaw. U partikolarment qabel jordu importanti dak il-ħafna. ħafna. Iġifieri jiena f'moħħi jitla' każ li kelli sena ilu meta ġew ġenituri b'tifel u ppreżentaw il-problema u qalu għax it-tifel qed jibża' jmur l-iskola issa. Hemm xi ħaġa l-iskola. U jiena fit-terapija kien hemm drabi meta ġew flimkien, kien hemm drabi meta tkellimt mat-tifel waħdu. U kien hemm drabi fejn qed il-ġenituri għedtilhom isma' nixtieq nitkellem magħkom, però mhux mat-tifel issa. Għalbidu instabtu ftit qaluli imma aħna fit-tifel il-problema mhux aħna qedtilhom jiena mhux qed ngħidilkom biex tiġu intom għax intom il-problema. Taw fil-verità ħatmu l-problema imma rridu nifmu għaliex qegħdin u intom. Bħala adulti, xinta mux bis ġenituri, imma kumpanni imsiħ bata xurxejn. Mux jek, f'dal każ kienu miż-żewġejn. U meta ltqajna u tkellimna, dawn spjegaw. Mingħajr ma kienu jafu li kienu qegħdin jinfurmawni u nerġa' ngħid dik hija t-terapija. Illi kien hemm sitwazzjoni li kienet qed iġib l-inkwiet fil-ġenituri minħabba mart tan-nanna. U kif se nieħdu ħsieba għax m'għandix min jieħu ħsieba. U raġel li l-mara beda jgħidilha jiena ma nistax m'ammux għax xogħol, il-mara qalet imma bil-pagi kif se nagħmlu, din id-diskussjoni dal-inkwiet intqal quddiem it-tifel. It-tifel realizzajt jien f'dan il-proċess terapewtiku u entom jifmuha, tant inkwieta. Li meta ġiet il-mami biex twaslu l-iskola u jitlaq minn ġol-karrozza, it-tifel ta' tentram biex ma jidħolx l-iskola. Għax f'moħħu għamel li l-mami issa se tkun weħed għad-dar u se jkun hemm il-problemi għax hemm min-nanna marida u l-mami mhix se tlaħħaq, il-papa qiegħed ix-xogħol. Ħa l-inkwiet fuq it-tifel. U aħna ma rridu bl-ebda mod li l-inkwiet jieħduh it-tfal. It-tfal għandhom tfulija x'jgħixu u rriduhom li jgħixuha. U jgħixuha b'serenità li meta jikbru iħarsu lura bil-memorja tagħhom jiftakru fit-tfulithom bħala tfulija sabiħa. Tfulija playful, labt, iċċajtajt, ħadt pjaċi, gawdejt lill-papa, lab miegħi il-papa, gawdejt il-mama, labet miegħi il-mama, iċċajtajna u kemm konna nitku, u kemm konna nilabu. Dawk huma l-memorji li rridu t-tfal jiftakru. Karl, qed issemmi inti l-edukazzjoni u nafu li għal ħafna affarijiet li tkollok liċenzja biex isuq il-karozza imma biex trabbi t-tfal isu m'għandekx bżonn liċenzja imma kemm importanti li nedukaw ruħna sew mod vast anka fuq l-skills ta' komunikazzjoni bejnietna l-ewwel nett u kif irrabbu l-itfal u nkunu qegħdin jisna l-istess messaġġ bejnietna. Mary, inti qed m'hemmx liċenzja, jien immur oltre u ngħid m'hemmx manwal. Ekku. M'hemmx manwal. Għax inti qabel ma titla l-liċenzja għandek manwal u tistudjah. Mhux talli m'hemmx liċenzja, talli m'hemmx manwal. Mem lebda ktib, mem lebda riċetta li tedinna kif inrabbu tfal. Nitalmu bl-esperienza. Se nisbaljaw, ma importax. U din iġibni ngħid, anka meta nisbaljaw. Ma niddejqux induru fuq it-tfal. U ngħidu sorry. Kif nistennew li t-tfal jagħmlu lilna meta jagħmlulna xi trampa.
kif jajdu jina nara kudin tal-manual li forsi tista tressa nqra l-ħsib jina fil-fat kont immexxi parenting skills courses pero meta kien jiġu għal-parenting skills courses kont ninnota li dawn messhom ħadu communication skills ħafna qabel għax il-bażiku tal-komunikazzjoni rid jibda qabel inti ġġib it-tfal fid-dinja hux veru. U hawnhu il-koppja bejniethom. Il-proċess ta' self-awareness tal-koppja. Il-koppja trid tagħmel dak li aħna fit-terapija nseħħulu touch base, nieħu stock flimkien bħala koppja nitkellmu flimkien. Usma, kemm jien inkwetata fuq qadin x'għandek xiex qed jinkwetak. Nara nitkellmu flimkien isma' jinkwetana iva anke jien jinkwetani li qisna fuq din m'aħniex naslu. Imma x'nistgħu nagħmlu? U jekk hemm bżonn nfittxu l-għajnuna llum il-ġurnata hawn ħafna għajnuna illi fuqha nistgħu nittepjaw. Illum għandek it-terapija, it-terapija tal-koppji, it-terapija tal-familja. Illi nitkellmu ma' xi ħadd li huwa professjonali li studja li jirriċerka fuq il-familja, jaf x'jaħdem, jaf x'ma jaħdimx. Għax ir-riċerka llum il-ġurnata evidence-based, jiġifieri fuq l-evidenza nafu x'jaħdem u x'ma jaħdimx, u jien naħat ieħor. Irridu nsibu l-ħin ukoll, Karl. Irridu nagħmlu l-ħin, mela. Nagħmluh. Irridu nagħmluh. Għaliex faċli ngħidu, imma jien ma nsibx ħin, ma ssibx ħin imma meta jaqbdek il-ġuħ issibu l-ħin. Tagħmlu, tgħid ħa nieqaf minn idejja għax jiena. Arrit nikol, għandi laċ, għandi, jiġifieri għal prioritajiet nagħmluh il-ħin. U għat-tfal maħniex ta' nagħmluh. Kultant l-affarijiet jibdew bil-mod, jibdew jisna ma nutux kas l-affarijiet iż-żgħar, komplimenti sinċiri lejn xurxin, apprezzaw il-xurxin, jiġu xurxin for granted, u jibda minn hemm forsi, imbagħad taraw iċħallu fuq ix-xogħol jista' qed jikkumplimentak u mbagħad nibdew daqsxejn. U dak huwa ħsara. Dak huwa ħsara, bdejna bit-tfal ma ninsewhomx along the way, jiġifieri dak kollha ħsara mhux talli bejnietna bħala koppja immanke fuq it-tfal. Għaliex imbagħad jiġri li t-tfal jispiċċaw imċaħdin minn l-esperjenza tal-ġenituri, mit-trobbija tal-ġenituri. Jew jispiċċaw imċaħdin minn parti mill-ġenituri, minn parti. Importanti it-tnejn fl-imkien. Importanti it-tnejn fl-imkien. U anka meta l-gbar il-ġenituri jagħmlu deċiżjonijiet tal-adulti, għandniex nibdew part-time ieħor. Għandniex intawlu l-ħin tax-xogħol, għandix nagħmel l-overtime, għandniex nixtru karozza, għandniex nidħlu biex għal responsabilità li nbidlu d-dar, għandniex dawn huma deċiżjonijiet kbar li l-adulti jieħdu flimkien. Ejja nieħduhom bit-tfal quddiemna, quddiem għajnejna. Inżommuhom f'moħħna tfal meta niġu biex nieħdu deċiżjonijiet bħal dawn. Għaliex qed ngħidlek? Għax jista' jkun li l-interess tat-tfal iċċaqlaqna lejn deċiżjoni u mhux oħra. Ġifieri jiena ma ninsaqad dak il-missier li qalli ġejt f'salib it-toroq fix-xogħol. Għaluli jekk mhux se taħu dik ir-responsabbiltà mar-responsabbiltajiet li diġà għandek, se titlef l-impjek. Qalli u ġejt mal-mara niddiskuti. Għalli jena ħnedna jenu l-marra ma mandonna s-sana għamlu, jek nispiċċa bla xogħol. It-twist ta' deċiżjoni kien, jekk jien nieħu dik ir-responsabilità żejda, xi se jkun ifisser? Qaltlu l-mara. Ir-raġel qal lha x'ikun ifisser, soltu niġi fil-ħamsa u nofs id-dar, nibda niġi fit-tminja. Qaltlu imma Paul, qaltlu qed nuża isem fittizju. Qaltlu imma Paul, qaltlu it-tifel u t-tifla t-tfal tagħna fit-tminja jkunu diġà deħlin jordu. Set gawdi jom, fuq dik biss, refaw iżjed responsabilità fid-dar u talaq mix-xogħol. U talaq mix-xogħol sakemm instab ieħor ma importax. Niftakru jgħidli li kieku ma ħarġ dik id-deċiżjoni jien lill-uliedi ma gawdejthomx. Karl, għal min forsi għaddej diġà minn diżgwid bejn il-ġenituri. U xi parti mill-ġenituri, ir-raġel jew il-mara, iħossu li jistgħu forsi jitolbu l-għajnuna, imma l-parti l-oħra ma tkunx trid. F'dak il-każ x'jista' jsir?
Situazzjoni diffiċli din Mary, għaliex idealment l-għajnuna li qiegħda dejjem available, qiegħda dejjem hemm aċċessibbli. Jaċċettawha u jfittxuha it-tnejn. Jaċċettaw it-tnejn li hemm diffikultà. Sfortunatament iva, kif qed tgħid inti, ħafna każi insibu li jkun hemm min jew jagħmilha ta' bil-fors, u allura ma tirnexxix, tkun għadha qasbdiet diġà ma rnexxiet għax ta' bil-fors ma jsir xejn. Jew inkella bil-pika, jew inkella jimpikaw bejniethom bħala koppja. Sfortunatament ma tifunzjonax, xi jista' jsir, ma tantx hemm xi jista' jsir, il-parti li tkun taċċetta jiena ngħid xorta għandha tfittex lajnuna, għalmenu jkoll hemm support kif nista' infendi f'dik is-sitwazzjoni diffiċli ħafna. Mod speċjali meta niġi biex nirrelata waqt hemm it-tfal fin-nofs. Ħamma nsemmux ukoll persważjoni tal-parti l-oħra, ġifier tipprova ssir persważjoni. Nipprova nitkellem mal-parti l-oħra fil-kalma u nipprova nippersuadi u ma nitlifx il-pipa, ma nitlifx il-raġuni, ma nitlifx il-kalma. Għax faċli, faċli ħafna jintilfu. Ġifieri idealment naħdmu flimkien. Ekku. Mela, grazzi Karl, dakkin Karl Wright, wieħed mill-konsulenti volontari ta' Happy Parenting Malta for Happier Children. Min jixtieq jagħmel kuntatt magħna jista' jidħol fil-paġna ta' Facebook Happy Parenting Malta for Happier Children u minn hemm aħna nkunu nistgħu nikkomunikaw magħkom lura.